Tissok tal-kontroversja dwar l-istadium ġdid tal-Gżira United kif issa l-intħil tas-sindku tal-lokalità Gordon Borch-Manche sforza lill-President tal-klabb biex jitlob vot ta' fiduċja. Il-każ huwa dwar fejn se jinbena l-ground il-ġdid tal-klabb. Borch-Manche jinsisti li jakkosta kollox dan għandu jsir fuq Manuel Island f'żona li bħalissa tinkera bħala parkeġġ b'introjtu importanti għall-klabb. Insistenza mis-sindku li qed qajjem dubji dwar ir-raġuni vera warajha. Min-naħa tiegħu il-President tal-klabb l-appoġġ tal-Kumitat iridu li Gżira United jibdew jużaw il-ground ġdid li mistenni jinbena f'żona fuq wara tal-Università ta' Malta li mistennija tiġi żviluppata. L-amministrazzjoni tal-klabb tinsisti li l-ground li se jinbena f'Manuel Island ma jilħaqx ir-rekwiżiti biex fih jintlabu kompetizzjonijiet uffiċjali. Hemm ukoll dubi dwar min isejjaħ it-titlu legali tal-istadium f'Manuel Island li jidher li se jkun tal-Kunsill Lokali. Fid-dawl ta' dak li sejjaħ bħala intħil inaċċettabbli fl-operat tal-klabb, il-President Charlon Paċ ħabbar li talab lis-Segretarju tal-klabb Ian Micallef biex fl-iqsar żmien possibbli skont kif jippermetti l-istatut tal-klabb tissejjaħ laqgħa ġenerali straordinarja. F'din il-laqgħa l-membri tal-klabb se jkunu mitluba jieħdu d-deċiżjoni dwar il-futur tal-klabb kif il-President Paċ ikkonferma li qed jorbot il-futur tiegħu fil-klabb ma' dak li se jkun deċiż f'din il-laqgħa. Dan huwa dak li ddikjara Paċ waqt intervent telefoniku matul il-programm Replay Ikompli fuq Net FM. Millum nisfida s-sirku li x'inrid jiġi intiħi ċwievet tal-klabb jiġifieri u jista' jmexxiju. Jekk hu kapaċi jmexxi iktar minna nawguralu li jiġi jmexxi l-klabb. U jiena dejjem u nibqa' ngħidha il-mument li jiġi xi ħadd aħjar minni inkun jien laqgħu wara m'għandhomx għalfejn warguni. Jiġifieri inti qed torbot il-futur tiegħek bħala President ta' Gżira ma' din l-GM. Jekk jien għandi viżjoni mod, jien ma jistax jiġi ħadd ieħor jgħidli le mhux hekk għamilha, minnu sollu ma mexxieni. Min-naħa tiegħu is-Sindku Borch-Manche ilu għall-aħħar jiem joħroġ stqarrija wara l-oħra b'attakki fuq Paċ u Micallef. L-GM tal-klabb bissejjaħ nhar it-3 4 ta' Settembru fis-6 ta' filgħaxija.